għax nafu li se nkabru l-ekonomija qed nintrabtu li sa sentejn oħra nkunu neħejna d-deficit pubbliku għal kollox u nibdew nirreġistraw surplus. Mhux inniżlu d-deficit jispiċċa d-deficit u nitkellmu fuq surplus għal pajjiżna. Sal 2010 il-budget ta' pajjiżna ma jibqax isir deficit imma jsir surplus. Gonzi PN wedna surplus. Imma tagħna l-akbar deficit. Waqt il-kampanja elettorali tal-2008, Gonzi PN żied id-deficit bi 80 miljun euro. Fil-fatt, fl-2008, Gonzi PN sploda d-deficit tal-268 miljun euro. Erba darbit aktar minn dak li qal li ser ikun. Tlet-kwarti taż-żieda fid-deficit tal-2008 seħħ fl-ewwel sitt xhur qabel bdiet il-kriżi internazzjonali. U meta kien qalilna li qed jara l-maltemp ġej. Qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2008 fuq il-Fosos Tarforjana kontent lill-poplu Malti noqogħdu attenti għax ġej il-maltemp. Imma Lorenz Gonzi ma qagħdx attent. Għamel kollox bil-kontra. Minn flok surplus fl-2010, Gonzi PN għamel deficit ta' 224 miljun. Gonzi PN wiegħdek surplus imma tak deficit. Għalik u għalu lidek. Dik il-prova, il-ġudikawna, mux daħt li nejdu, imma daħt li namlu, għara xamilna l-pajjiż. Gonzi PN wiegħdek u ma jwettax. Int lest li terġa' tafdal Gonzi PN għal 5 snin oħra.